Bladu bju għedin t-istenne u koll issa l-intervista mal-kantanta li klassifikat fl-ewwel post. Kenna l-Rita Paċ, smajna titkellem u interpretat u koll il-kanzunetta li klassifikat fit-tielet post. Smajna u koll l-Rakel u koll kellimnija dwar din l-esperienza u issa ma jonqos u koll illi il-mistiedna speċjali net tal-programm ħallejni l-kom għal-issa għatmun għedin t-istenne u t-preparaw sew u koll biex t-semaw daqxejn u koll il-persuna wara l-personalità. Nsiru nafu għada xejn aħjar. Jisima Ecca. Ħanibda immedjatament billi nilqak magħna. Grazzi ħafna. Dar program. Nkollu nistqar miegħek illi jiena sirt nafek grazzi għall-għanja tal-poplu. Minix mitħla tax-xena. Minix daqstant mitħla jien personalment tax-xena tal-kantanti li tkantaw fit-toroq. Inti naf li waħda minn mix-xeni l-ektar li tħobb, ix-xena tal-mużika live, fil-bars, fil-pubs. Imma grazzi għall-għanja tal-poplu sirt nafek u miegħi saru jafuk ħafna telespettaturi u ħafna semmija ukoll. Għax il-kanzunetta tiegħek vera qiegħda tindaq. Madwar dik nitkellmu wkoll. Irbaħt l-għanja tal-poplu. Ja ħolma jew realtà. Frażi li ktibtha inti stess fuq il-Facebook. Eżatt, fil-fatt sibt ritratt meta tlajt għalu isma' ntirbaħt. U sis issa qiegħda nillendja għadni ma' messejġ mal-art. Imma ngħid marell irbaħt jiena qatt fajt imma ġejt l-ewwel jew ħadt it-trofi jew xi ħaġa allura fatt xi ħaġa kbira għalija li isma' rbaħt. Qed taċċetta issa? Naċċetta bil-qalb kollha, imma ta' soċi qadni qiegħda ngħid anke kull filgħodu ngħid pereżempju dal-għodu tinet ġara xogħol differenti f'ħajtek bħalissa, x'ġara x'ġara. Ejja rbaħt l-għanja tal-poplu. Ma tant ħidim talija li hekk ta' soċi vera ħolma saret realtà u rrid ingawdu kull mument li qed iġib miegħu din ir-rebħa. Vera, vera. Sejtu siħor li tellajt fuq il-Facebook kien u hawnhekk fejn xtaqt tinsaqsik din il-mistoqsija li ġejja kull meta qiegħda tisma' l-kanzunetta tiegħek fuq ir-radju x'qed tkun ir-reazzjoni tiegħek u kif qed taqsam dan il-ferħ. Wow! L-aħħar darba batulu qalu li jisma' tiddoqquha fuq ir-radju għax tant jafu kemm bħal speċi daw l-affarijiet għadni ġdida lihom li anke sħabi batuli isma' tiddoqquha ta' fuq ir-radju u l-aħħar darba batulu allura qatt mela dak il-ħin irid noqgħod attenta mmur nisma' ir-radju u nisma' din hija il-kanzunetta tal-ġimgħa. Ninsellem minn hawn il-Lenzo Guzma li għamilha l-kanzunetta tal-ġimgħa u qalta Ecca Muscat jiena dak il-ħin fajt jekk tiegħu. Di tiegħek. Di dak l-espressjoni naturali tiegħi tipu xi ħaġa sabiħa ħafna li jkollok mużika apprezzata minn ħadd ieħor. Ekku, nhar l-erba' li għadda wkoll fi-programm ieħor nagħmlu jiena u Romina Mamo flimkien ma' Roġri Cazzopardi Custom minn hawnhekk insellmulu fuq ir-radju, aħna għandna programm Eurovision Radio. Imma għażilna wkoll indoqgħu tliet kanzunetti u meta daqqina ġismi, taf li kellna min bagħat il-messaġġ qal min jaf li kieku tmur tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision kanzunetta f'dan l-istil. U hija kanzunetta li minn kelli miktuba bil-Malti ma għandha ħoss, għandha ora madwar internazzjonali ħafna. Ħdimt ħafna għal dan anka mal-lat ta' interpretazzjoni? Eżatt, mela jiena nifhimha li kull arti hija arti magħmula biex in-nies iġġielhom inħossu xi ħaġa. Jiena l-allema tiegħi ġieli nattart flimkien ma' Kristin Gawċi u l-Avvo Akademi nixtieq insel minnhom ħafna minnhom ħadma ħafna miegħi. U ġieli kienet tgħidli, inti jekk hemm xi ħadd li ma jifhimx il-lingwa tiegħek jew huwa trux, irid jarak u inti twassallu din l-emozzjoni li għandek, dil-weġġa li inti għandek għax fid-diska ġismi hija weġġa. Jew xi ħadd li qed jisimak imma ma jistax jarak, għal fil-vuċi tiegħek inti wkoll titoħroġ il-bikja. U eżatt imma li ħriġna fil-break, ġiet persuna barranija u qalt li vera ġobtni kif tkanta, qalt li ma imma eżattament x'tajt inti fid-diska xi hija kienet barranija ma kienx qed tifhem x'qed ngħid, imma xorta ħadita li kien hemm xi ħaġa fid-diska li kienet qiegħda tqajmilha ċertu emozzjoni fiha. Eżatt ħares lejn ġieli qalt li l-ewwel nies li għamilna flimkien ara issa qiegħda tiġi saret. Dak il-moment tal-break,
Dwar l-interpretajtu kanzunetti mbagħad qed tistennew ir-riżultati. X'tip ta' feedback kien qed ikollok min-nies? Jiena rbaħt dak il-moment. Jiena ġew nies fuqi awgurawli, qalluli grazzi, kien ta' kuraġġ għalina li ħriġt b'din it-tema. Nixtieq nirringrazzja lil Matthew u Mike Pellicano li kitbuli l-mużika. X'għad minnhom qiegħed magħna lejla fil-fatt għax ħadd għamluha live, mhux veru? Eżatt. Inħobb fil-mużika live, l-emozzjoni. Ma stajx ngħidlek l-Ecca, inti l-ewwel waħda. L-lum programm ta' ħafna l-ewwel drabi. L-ewwel darba li għandna programm kollu bbażat fuq xi ħaġa waħda fuq l-avveniment wieħed, l-ewwel darba li kellna bħal Rakel ġiet darbtejn fil-programm, u l-ewwel darba li ħajkunna xi ħadd jinterpreta live. Appuntu hija. Grazzi ħafna. Jiena nħobb ħafna l-mużika live hija xi ħaġa li ma tistax. Għarret tamer rehearsal biex toħroġ lok hemm jista' jkun tajba. Imma ta' dak il-moment għandek l-emozzjoni, ta' dak li ħdimt kollox, imma l-gamma tfdaqqa titaħseb u tipprova tagħmel dak li tista' l-emozzjoni li għandu l-life huwa wisq sabiħ, mhux ġest qed timmaj, imma qed tħossha u qed tesprimija. Ħansaqsik mistoqsija li żgur minn ix-oriġinali xejn fiha, imma xorta nixtieq li nwasslu ma' telespettatur li forsi tilfu xi intervista oħra li kellek matul din il-ġimgħa. Ecca. Huwa imqassar għal Rebecca jew huwa stage name li jażel? Huwa kif qatt imqassar għal Rebecca. F'inti jismek proprja Rebecca Muscat. Rebecca Muscat. Jiena jeżmun ħafna l-ismiet iż-żgħar. Darba waqt qatt li illa int għandek biċċa żgħira vera ħelwa f'ismek Ecca. Flok minn flok Becky jew Becca jew x'għaġa Ecca. Ecca, u ngħidlek huwa perfett għall-stage name tajjeb ħafna x'jibqa' f'moħħdak li jkun. Qegħdin inti u oħtok inti fil-familja? Qegħdin tlieta, tliet fajliet, Franċeska u Klara. Qegħdin fil-mużika bħalek jew inti biss fil-mużika? Jisimgħu l-mużika wkoll, il-mużika ma tistax ma tħobbix. Il-mużika tiġġelek tesprimi l-emozzjonijiet tiegħek, jekk tħossok imdejqa tisma' mużika u tħossok aħjar. Jekk tħossok ferħan tisma' mużika u ġġelek tħossok aktar. Ħalli tkellem issa xi ħaġa fuq il-mod kif tidher, l-apparenza tiegħek. Jiena kif rajtek fuq il-palk ukoll dil-kantanta donna għandha xi diskendenza barranija. Ma bdejt ngħid imma tinqabbilha ma' xi ħadd u tinxebbaħha ma' xi ħadd. Mbagħad klikjajt. Għad din wiċċ wieħed ma' Alessandra Amoroso, dak kollha li bħal insegu is-serja amiċi żgur tafu min hija Alessandra Amoroso. Li nemmen ukoll li qed narawha fil-Eurovision tirrappreżenta lil Italja. Qatt xebħuk magħha. Hija fil-fatt kulħadd dejjem li jisma' tirxbaħ l-Alessandra Amoroso kif ġi wow. Għalija jiena kont inżomm magħha nara amiċi u bdejt inkanta minħabba amiċi, kont nara amiċi u ngħid aħ kemm mhux minħabba amiċi bdejt inkanta, kont inħobb gost inkanta ma ngħid kemm nixilġi darba jiena nista' mmur fuq dan il-programm. U meta laqt 18-il sena bdejt nara x'nagħmel biex jiena nara kif din il-ħolma sa nagħmilha realtà. U mbagħad kellna holiday. Ruma ġabbu kjata u ġabbu fuq il-television li se jamlu l-auditions. Jgħat, bomba, nistammu. Di għalija. Eżatt. U wekku, mwert u kienem l-assistenta Maria De Filippi, Luca Zanforlin. Luca Zanforlin, l-autur tal-kodba ta' Eżatt, eżatt, U għalli, inti vet, iġbella Alessandra Amoroso. Il-laħwa. Iġbella xaħat li ħadem maħħa, jek. U kol, għalli. Kina fajt bella dak il-ħinat. Ver, nġbella. Għal-vuċi xqalulek, xkienet kritika li ħadd? Kienet kritika kostruttiva ħafna. Jena kont edha bejn uħu lessons u bejn le. Alright. Bħala, jiena nħobb inkanta. Allora sek xi kultant nibża mill-ħaġa li meta titgħallem xi ħaġa qorret tipperfezzjona. Ma nkunx irrida xi ħaġa irrid inġiba xi ħaġa akkademika. Huwa importanti li tistudja. Jiena għadni bdejt sena ilu ma ġiljien u qiegħda nipprova nipperfezzjoni l-vuċi tiegħi kemm jista' jkun mill-aħjar. Nirringrazzja ħafna tal-opportunitajiet li qed ittini. Fil-fatt ilu waslet nisaw. Imma qed nagħmilha bimħabba l-ħaġa li qed noħodha mhux irrid nagħmilha xi ħaġa akkademika, imma rrid nagħmilha xi ħaġa li nħobb ħanipprova nagħmilha il-polish innaddafa u nġiba kemm jista' jkun tliq. Fil-fatt ftit ilu ma' Rakel jiena sellimt ukoll lill-vocal coach tagħha lil Ludwig u għal daqstant ieħor ukoll issa permetuli wkoll insellem il-ġiljen qegħdin nippruvaw ukoll tal inġibuha fil-programm imma tant tkun impenjata wkoll bħalma nafu qiegħda tigwida wkoll l-Ember illi qed nippruvaw insibu data li tkun issifilha xija wkoll. Maħna, għet ikollok ħafna intervisti fi programmi ta' televizjoni u fi programmi ta' radio.
Xie tifisser għalik dan il-moment f'ħajtek, dan il-moment partikolari, kemm qed tgħix ukoll hekk b'serenità? Serenità kbira, qed napprezza nirringrazza l-mulej tal-lua sal-nisaw, għax li kieku ma batlix dan id-don u nies madwar li jgħinuni u jifhmuni kieku ma kontx sa nasalsaw. Ġifieri jiena ili nipprova naħdem biex ikolli xi tip ta' paspeċi. Eżatt. Imma sinjali ma kienx il-moment u nemmen f'din il-ħaġa. M'għandniex iċ-ċans nidħlu wisq fid-dettall ta' din il-parti f'ħajtek, il-parti spiritwali u kemm inti x'relazzjoni għandek mal-mulej. Imma qegħdin ukoll fil-bidu ta' ċelebrazzjonijiet ukoll tal-ġimgħa mqazza. U tlabtek ukoll biex waħda mill-kanzunetti fil-fatt tkun kanzunetta li ħafna drabi nassoċjawha wkoll ma' Alla. Fakkarni x'isimha. I don't know how to love him. Ekkum. Inti x'relazzjoni għandek mal-mulej u daw il-messaġġi pożittivi li tella wkoll fuq il-Facebook tiegħek. Huma affarijiet li tagħmilhom għan-nies jew huma vera affarijiet li Ecca tħoss ġo fiha? Huma affarijiet li profondament ġejjin minn qalbi. Jiena faċli tgħid jiena naf minnu l-mulej. Jiena ma kontx naf minnu, kont iva naf il-qiegħed hemm. Iva niġġieli niddubbita jekk jiġġieli xi ħaġa ħażina, imma fejqiegħed Alla nibda ngħid fa ġieli qed jismani jew għalih minniex il-favorita tiegħu. U dejjem kelli x-xewqa jiena rrid nesperjenza, rrid narah b'qalbi. U kont mort kors tal-Youth Fellowship jismu 7 u hemmhekk nista' ngħid li verament esperjenzajtu l-Alla li verament stajt immismiegħu u nara kemm verament iħobbni li l-kull min qiegħed jismana, kull min hawn fid-dinja hu jħobbu b'imħabba tal-għaġeb li hu kapaċi jmut għalija, anke li kieku jien kont l-inka persuna li qiegħda fid-dinja ma jgħid jien inħobbok ħafna speċjali f'għajnija, jien inħobbok u nagħmel kollox għalik. Ħamilek mistoqsija diffiċli ħafna hekka. U permettili u skużani li ħanagħmilhielek. Ma nittama li tifhimni għaliex ħanagħmilha. Il-dik it-tfajla li għaddiet mill-esperjenza ta' ġismi. Dik it-tfajla li ġiet abbużata mill-persuna li tant fdat. Kif ħadd fehma li l-mulej lilha ma nesijiex, ma abbandonajiex, anke f'dak il-moment li ġiet abbużata. Jiena persuna li ma ddejtx minn din is-sitwazzjoni, imma din il-weġa stajt inħossa, jiena nintaqa' ħafna nies. U ltqajt ma minbata minn din is-sitwazzjoni, tlajt fuq dak il-palk iva x'inħobb inkanta, imma tlajt għalihom biex nirjhom li huma wkoll speċjali, li huma l-mulej le ma nesihomx, u li huma għandhom jagħmlu kuraġġ, isibu ħabiba, isibu lil xi ħadd u b'kuraġġ jitkellmu biex huma l-ġustizza tkun kapaċi tgħinhom biex huma jfiqu. U ssir ġustizzja magħhom. Eżatt, u l-ġustizza hija ħaġa se tgħinek tfiq. Grazzi. Grazzi li. Emozjonajtni wkoll waqt din l-intervista u żgur li se terġa' emozjonani issa li ħanisimgħek tinterpreta l-kanzunetta ġismi. Kif għadtilkom ukoll Ecca se tinterpreta l-kanzunetta tagħha live għalhekk se ntuha daqsxejn ċans ukoll biex jintrama' ukoll l-istudio tagħna biex għall-ewwel darba nesperjenza ukoll il-live f'dan il-programm se tkun akkumpanjata minn Matthew Pellicano minn hawnhekk insellmu. Li kiseb il-mużika tal-kanzunetta ġismi wkoll. Ħanisidek biex tibqa' magħna wkoll biex apparti minnek imbagħad tkantanna tieni kanzunetta. Tijak, un bat tiġi maħna round table discussion fej ħana raħun bat li l-Ecca. Jek t-permetti li u konnix insemmi li fuq Facebook page ħana għanna Ecca and Pell, jina u met jina għazmu flimkien li morru namlu geeks flimkien, ġveri li kikum abdejni xek ma konnix ka fil-ġisan nizla fuq Facebook. Għandi tisli għalik minn Marilyn, kollega tijak. Selmila ħafna. Miss Grima, selmit l-ek u kol. Agenda Bookshop li l-ek u kol, ħazbu biex jitu u kol one of the best sellers, għanna number one bħalissa f'Malta u kol dak li għandu x'aqsam mal-għan tal-poplu, għara li l-ek intu kien number one u kol tal-best sellers bħalissa, l-awtur huwa David Baldacci, ma nafxek għax smajt bieħda, l-awtur huwa awtur li jikteb fil-ġeneru, literalment isek ittara film sħiħ, dawk l-avventuri waħda wara l-oħra, u nekkaw il-lejalta bejn l-għażla ta' persuna, għandu jkun lejali lej pajizu, jew lej ħuħ.
u hemm din il-kriżi kważi kważi eżistenzjali ġo fih. Kandux ikun l-iktar leali lej pajjiżu jew inkella lejħuh, eventwalment irid jagħżel. The Escape huwa l-ktieb li għandna għalik. Napprezza ħafna l-kotba nħobbhom ħafna. M'għandix dubju li ħadieħu gost taqra. Napprezza wkoll jekk tibgħat lilna wkoll ir-review tiegħek wara li taqra ħal naqsam mat-telespettaturi tagħna grazzi għal Facebook. Grazzi. Din kienet Ecca Muscat ħadna gost jieħad gost ħafna insir nafa aħjar, bla dubju se nsiru nafu aħjar ukoll fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin, żgur illi din l-enerġija illi għandha wkoll issa taraw minn hawn u ftit ieħor waqt l-interpretazzjoni tal-kanzunetta se tasal għandkom u se tkunu tridu dejjem aktar. Għalhekk inħeġġeġ lil Ecca u lil dawk kollha li din jaħdmu magħha biex jibqgħu tieguna iktar materjal oriġinali ħalli bekk ukoll tibni r-reporterju tagħha wieħed sew fil-festivals lokali u lil hemm insomma fl-attivitajiet kollha. Grazzi ħafna li qegħdin magħna, nirringrazzjawkom nittama li qegħdin tapprezzaw ukoll dak kollu li qegħdin nagħmlu f'dan il-programm u bekk ħankomplu għaddejjin issa għandna lil Ecca lesta biex itina l-interpretazzjoni tal-kanzunetta rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2015 mhux biss rebħet l-ewwel premju iżda wkoll rebħet il-premju għall-aħjar tema soċjali. Din hija ġismi messaġġ qawwi ħafna kontra l-abbuż sesswali. Isma'.